Semmilkom, il-qari tal-lum huwa meħud minn San Mark, kap 12, versi 35 sa 37. Darba, u jgħallem fit-tempju, Ġesu qabad u qal. Din kifini lill-kittiba jgħidu lill-Messija huwa bin David. David stess, imnebbaħ mill-Ispirtu Santu qal, il-mulej qal lill-sidi. Oqot fuq il-lemin tijaj, samman kun qed l-dewa tijak taħt riġlejk. Jekk David stess sejjaħlu sidu, mela, kif inhu ibnu? U dik il-kotra kbira ta' nies għadet tisimgħu bil-qalb kollha. Li tkun Kristjani xi ħaġa personali? Ħadd ma jista' jkun Kristjan għal gwadan personali tiegħu? Li tersaq lejn Ġesu, tfittex il-ħbiberija tiegħu u timxi warajh. Tfisser ukoll li inti tipprofessa il-fiduċja tiegħek leh. Tħallih ikellimna u jqabbadna. Intom id-dawl tad-dinja, belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Anqas ma jixielu l-musbieħ u jqeduh taħt il-mod. Isda fuq l-imnara u hekk idawwal lilkun min ikun fid-dar. Aħna kollha li ġejna mgħammdin u konfermati anki meta ma konniex imqabdin biex inkunu qassisin, djakni, katekisti jew għalliema ta' reliġjon, aħna messaġġiera u xhieda tal-Vanġelu. Morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelu lill-ħolqien kollu. Morru mela, għamlu li xxipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Sabiex inkunu nistgħu nipproklamaw is-saltna tal-la u mhux lilna nfusna bil-kliem u l-fatti, Alla tagħna s-seba' doni tal-Ispirtu Santu. L-ispirazzjoni tal-ġurnata. Fuq il-mejda tal-uffiċju tiegħi hemm santi u fuq il-ħajt hemm ukoll kalendarju Kristjan. Ta' spiss ikolli diskursati mal-kollegi tiegħi li ħafna drabi jispiċċaw biex jagħmlu xi ħaġa. Meta jistaqsu għall-opinjoni tiegħi, jien inwieġeb li jien nista' nwieġeb biss mill-perspettiva ta' Kristjan. Għaliex l-esperjenza tiegħi dejjem għandha x'taqsam b'xi mod ma' Alla. Din hija xi ħaġa inseparabbli minni u lin-nies veru jħobbu jisimgħu. Thomas Lechner. Dan il-ħsieb ġie miġjub lilkom mill-Late to the Church in Need Malta. Late to the Church in Need hija fondazzjoni pontificja li taħdem favur ħutna persegwitati mad-dar id-dinja li għaddejjin minn tbatija u ħruxijiet kbar. Għal daqstant, nirringrazzjawk tal-li segwejtuna u nitolbuk biex taħseb f'dawn ħutna. Sew fit-talb tiegħek kif ukoll b'kull mod ieħor li tista' tgħin. Jekk inti tixtieq illi tagħmel kuntatt magħna, tista' jew iċċemplilna fuq 21 487 18. Inkella tidħol fil-website tagħna acnmalta.org. Il-paċi ma' fuq.